F'diskors mimli attakki f'ħattart il-kap nazzjonalista Simon Busuttil infex f'appell il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista biex ineħħi lil Joseph Muscat. U neħħu lil Joseph Muscat u jneħħuh illum stess. Joseph Muscat jitneħħa llum. Dan ġab reazzjoni tal-Partit Laburista li jinnota li Busuttil bl-appelli tiegħu lid-deputati Laburisti biex ineħħu lil Muscat jidher li qata' qalbu li xi darba dan nies se jagħtuh iktar fiduċja minn Joseph Muscat. Nies li ma tafdax il-koalizzjoni ta' konfużjoni. F'diskors ta' 40 minuta f'ħattart, Simon Busuttil fetaħ il-kanuni fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna lejn l-Avukat Ġenerali u b'kumment dispreġġjattiv lejn il-Kummissarju tal-Pulizija. Dan fil-waqt li faħar lil-blogger Daphne Caruana Galizia u l-Russa deskritta bħala whistleblower li għandha qudiema akkużi ta' frodi. Ir-Russa li bħal Daphne Caruana Galizia u Simon Busuttil deret quddiem il-maġistrati inkwerenti mingħajr ebda prova fl-ikbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna maħsuba biex tħammeġ lill-Prim Ministru u lil martu. L-istess kien l-appell tal-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Ferek Adami li għandu miljun fil-kont bankarju u li għala id-diskors tiegħu b'appell lin-nazzjonalisti. Ejjew bl-eluf minn tagħkom mill-bliet u mill-kampanja. Ejjew għaliex le għax Alla-Mana, ejjew ħanirbħu żgur. Grazzi ħafna. B'reazzjoni għal mod kif ma kien propost xejn għal pajjiżna, il-Partit Laburista innota li dan il-gvern biss jista' joffri żieda fil-paga minima, żieda fix-xogħol u kontijiet orħos, filwaqt li seħħet il-qalba mill-heavy fuel oil għal gas, żieda fil-pensjonijiet u fl-istipendji, u pajjiżna rreġistra l-ewwel surplus f'35 sena.